Irridu li jkollna l-kuraġġ niddiskutu xenarju li jkun realistiku u prattiku. Għal dan il-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma tas-settur tal-Kostruzzjoni, Jonathan Attard, waqt laqgħa tal-Kumitat Permanenti għall-Istandards fil-Ħajja Pubblika tal-Parlament. Din il-laqa kienet qed tiddiskuti r-rapport tal-investigazzjoni tal-Kummissarju għall-Istandards fil-Ħajja Pubblika rigward każ dwar filmat ippubblikat fuq il-paġna uffiċjali tal-Gvern fuq Facebook. L-ilment kien jgħid li għal tali filmat intużaw b'mod mhux xieraq fondi pubbliċi għal pubbliċità personali. Hawn intervjena wkoll is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul li ta' elenku ta' żjarat li l-Prim Ministru der jagħmel fil-filmat, inkluż fi proġetti ta' importanza nazzjonali fosthom l-Iskola Primarja tan-Nadur u ċ-Ċentru Akwatiku tar-Raba Tawdex kif ukoll der jattendi laqgħat mal-imsieħba soċjali Awċin u n-negozji fix-xara. Filwaqt li fl-istess laqgħa tal-Kumitat Parlamentari kien preżenti il-Kummissarju għall-Istandards fil-Ħajja Pubblika il-Prim Imħallef Emeritu Joseph Azzopardi li tar rendikont tar-rapport, il-Ministru Attard irrimarka l-importanza tal-linji gwida brabta mal-Istandards fil-Ħajja Pubblika. U rridu nirrikonoxxu kif ġie rikonoxxut anke da parti tiegħek, Prim Imħallef, fir-rapport preċedenti marbut mal-ment relatat mal-reklami il-fatt li l-linji gwida swew xi ħaġa. Aħna tlaqna minn sitwazzjoni fejn kellna saħansitra u ġieli spjegajt hawnhekk f'dan il-kumitat fejn kellek ministri taħt amministrazzjonijiet qabel 2013 li anke jibgħatu magazines b'ritratt frant is-sekretar għall-Forbes fid-djar tan-nies. Jiġifieri l-linja gwida servew ċertament biex niddipartixxu totalment minn dak it-tip ta' abbuż mill-fondi pubbliċi b'reklami ta' membri tal-Eżekuttiv. Madankollu Attard stqar kif fid-dawl tal-avvanzi teknoloġiċi preżenti, l-linji gwida jistgħu telfu mid-dmir tal-politiku b'mod partikolari dak membru tal-Eżekuttiv biex informa lil pubbliku bil-ħidma li tkun għaddejja. Il-fatt li jkollok sitwazzjoni fejn letteralment membru tal-Eżekuttiv, Ministru jew Prim Ministru jew Segretarju Parlamentari jew x'inhu ma jistax jiffiċċerja da bl-ebda mod possibbli f'xi riklami jew f'xi ritratt. Ġifieri hemmhekk morna f'estremità li fil-fema tiegħi ma tagħmel sens. Kien għalhekk li Dr. Attard appella biex il-Parlament jieħu deċiżjonijiet meħtieġa ħalli l-linji gwida dwar l-istandards fil-ħajja pubblika jiġu aġġornati għar-realtajiet tal-lum il-ġurnata.